Il-President ta' Malta, George Vella, inawgura wirja fl-okkażjoni ta' 30 anniversarju mit-twaqqif ta' relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u l-Estonja. Il-President tal-Estonja, Alar Karis, membri tal-Korp Diplomatiku residenti fl-Estonja u dinjitari oħra attendew l-inawgurazzjoni tal-wirja fil-kapitali Estonjana Tallinn. Il-President Vella remarka li din il-wirja hija okkażjoni xirqa ferm biex ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi titfakkar bl-aħjar mod possibbli il-kultura u l-arti. Żied jgħid li fi żmien ta' gwerra fejn il-qerda u l-ispostament tal-persuni qed jiddominaw fil-kontinent Ewropew, tali ċelebrazzjoni tar-rispett reċiproku u l-ħbiberija bejn il-pajjiżi u l-popli tagħti nif ġdid u tnissel kuraġġ. Filwaqt li ringrazzja lill fotografi kollha li qed jeżebixxu x-xogħol tagħhom talli b'talent kbir qed jippreżentaw l-ispirtu li jagħmel il-Malta unika, il-President irrimarka li r-ritratti tagħhom huma wkoll ċelebrazzjoni ta' sbuħija, il-kultura għanja u l-wirs storiku ta' Malta. My engagements over the past 2 days have given me an excellent idea of the strengths that Estonia has built for itself over the decades and the potential it has to become one of Malta's foremost partners, particularly in the sectors of education and in the digital sectors. Il-wirja turi l-kultura, l-istil ta' ħajja u tradizzjonijiet Maltin mill-lenti ta' 5 fotografi: Erit Kultkep, Jonathan Borch, Giuseppe Attart, Joseph Gallia u Roger Azzopardi. Din il-wirja organizzata mill-Ambaxxatur ta' Malta l-Estonja, Kenneth Vella, b'kooperazzjoni mal-Konslu Onorarju ta' Malta fl-Estonja, Aku Sorainen, kienet l-aħħar impenn fil-kalendarju ta' żjara uffiċjali li jagħmel il-President fl-Estonja. Matul iż-żjara, il-President ta' Malta kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonici.